Id-direttur tax-xogħol fetħet investigazzjoni fuq il-mod kif il-kumpanija Gozo Channel qed taġixxi fil-konfront tal-impjegati li segwew direttivi uffiċjali tal-UHM Voice of the Workers. Dawn id-direttivi li daħlu fis-seħħ fl-aħħar jiem ġew msejħa bl-iskop li jkun rimedjat każ ta' ksur ta' liġi fuq paga gwali għal xogħol tal-istess valur. Dan għaliex ħaddiema tal-Gozo Channel li qed jagħmlu l-istess xogħol bħal dawk tal-kuntrattur għandhom kundizzjonijiet tax-xogħol aktar favorevoli. Is-sitwazzjoni qed taffettwa ħaddiema tal-kuntrattur Executive Security Services Limited li jaqdi l-Gozo Channel b'impjegati fil-pożizzjoni ta' Cabin Assistants u Baħrin. Iżda minflok irrimedjat is-sitwazzjoni, il-Gozo Channel allegatament ivvendikat ruħha mill-ħaddiema. Tantu hekk li ċ-chairman tal-Gozo Channel Joe Cordina ta' intervista lill-midja fejn waħħal fil-ħaddiema u akkużhom li qed jagħmlu vendikazzjoni mill-ħaddiema Awċin. Dan meta l-ħaddiema li qed jobdu d-direttivi huma l-koll Awċin huma stess. Barra minn hekk il-Gozo Channel ċemplitilhom individwalment minkejja li huma impjegati tal-kuntrattur u mhux tagħha u mal qalu li ser isegwu d-direttivi dawn ġew maqluwa mix-xiftijiet tar-roster tal-ġimgħa d-dieħla. Fid-dawl ta' dan id-direttur tax-xogħol infurmat b'dak kollu li qed jiġri lid-Dipartiment tar-Relazzjonijiet tax-xogħol li qed jagħmel investigazzjoni fuq dan il-każ biex il-ħaddiema ma jispiċċawx vittmi ta' forced leave jew isofru minn paga mnaqsa għax qed isegwu d-direttivi. Dawn huma żewġ azzjonijiet li skont il-liġi huma abbużivi u illegali.